Il-faqar qed jiżdied kaġun tal-inġustizzi li għandna fis-soċjetà, għalhekk il-pajjiż jeħtieġ li jaħdem fuq il-kredibilità sabiex nattiraw ħaddiema ta' kwalità. Dan kien messaġġ ewlieni li ħareġ waqt diskussjoni li tratta l-ekonomija u l-faqar fil-programm Opinjoni fejn intqal li hemm diversi forom ta' faqar u ħafna drabi persuni jispiċċaw fil-faqar kaġun tal-inġustizzi li hemm fis-soċjetà. Min-naħa tiegħu Patri Marcellino Mikallef qal il-problema ta' faqar hija waħda serja f'pajjiżna. Dan hekk kif sena jgħin eluf ta' persuni permezz tas soup kitchen. Għandna mijiet jorqdu barra u eluf qegħdin jgħixu fil-garaxxijiet. Hija realtà, il-homelessness hija realtà. Il-faqar huwa reali, kien il-faqar għadu nemmen li qed jolli rasu il-faqar u hemm il-faqar materjali, hemm il-faqar jiena ħobb ngħidlek, il-foqra mhumiex tal-laba, il-foqra mhumiex kriminali u li rridu nsolvu il-problema tal-faqar, il-faqar ma jikkawżawx il-foqra, is-sistemi li għandna. Minnu qiegħed fis-sakra u minnu qiegħed fal-qatra. Apparti minn hekk Patri Marcellino qal li ċertu nies qed jaslu f'punt li jkollhom jażlu bejn jekk jixtrux mediċina jew ikel. Hawnhekk Patri Marcellino saħaq li l-NGOs li jgħinu lil dawn in-nies għandhom jingħataw aktar appoġġ. L-NGOs jixirqilhom iktar backing mill-awtoritajiet għaliex naħseb jiena l-NGOs huma s-sinsla fis-soċjetà tagħna li għandhom hands-on ma' daw in-nies. Jiena nixtieqek anke ikollok spazju nitkellmu għax din hija problema akuta ta' faqar illi tinkwetani kuljum. Bħalissa għandna qed nies qed jorqdu barra. F'dat temp tal-lum, f'dat temp ta' dal-lejl li għadda u ta' qabel, għandna nies qegħdin jorqdu barra. Is-sajf huwa kiefer immens, imma x-xitwi hija kifra wkoll. Min-naħa tiegħu Noel Sherry minn Anti-Poverty Forum qal li persuna tista' ssib ruħha fil-faqar kaġun ta' ċirkostanzi bħal meta koppja tissepara jew xi ħadd jimrat serjament dan hekk kif l-individwu jispiċċa b'aktar spejjeż. Barra minn hekk Sherry qal li ħafna aktar nies qed jaqgħu fil-vizzju tad-droga iżda dawk li jfittxu l-għajnuna dejjem qed jonqsu. Meta int għandek sitwazzjoni ta' diffikultajiet mentali jew inkella ta' droga, għandek ukoll użu diffikultajiet ta' povertà. Għaliex il-bniedem ma jistax jaħdem, jew inkella il-flus fejn qegħdin imorru, barra minn hekk nkun ċar. Illum biex tmur għand ċertu professjonisti, trid il-flus. Min-naħa tiegħu l-avukat Anthony Sammut qal li bil-ġirja sfrenata biex titkabbar l-ekonomija, il-poplu qed jispiċċa jaqa' lura tant li mhux qed ilaħħaq mal-ħajja. Għaliex hemm din l-istress qawwi fuq it-tkabbir ekonomiku. Irridu dejjem inkabru l-modell. Biex pajjiż jew blokk ekonomiku ma jaqax lura paragonat ma' blokks ekonomiċi oħrajn. Għaliex inkella il-valur tal-flus tiegħek jiġu iċken minn taħat ieħor u biex il-poplu tiegħek jixtri irid jonfoq iżjed minn taħat ieħor u jispiċċa popli għalura. U hekk kif l-għalliema għaddejjin bl-azzjonijiet industrijali kemm fl-iskejjel tal-Istat u tal-Knisja, Anthony Sammut qal li ċerti impjiegi li jgħinu għall-iżvilupp tas-soċjetà mhux qed jiġu apprezzati. Kien għalhekk li saħaq li wasal iż-żmien li pajjiżna jaħdem fuq il-kredibilità fil-waqt li jattira ħaddiema ta' kwalità. L-Istat m'għadux jirrikonoxxi sew ċertu professjonijiet li huma għal qadi ta' ħadd ieħor. Pereżempju? L-allima. Jiena ġej minn dik il-ġenerazzjoni fejn l-allima tagħna kienu gwidi. Mhux illum li għetax l-allima tal-lum ħaqhom kull rispett imma l-Istat qiegħed jonora, qiegħed itik dik il-pride, dik il-gburija li inti għallim li inti tagħti kontribut tiegħek lejn is-soċjetà. Giulia Falzon għal Net News.